L-Alternattiva Demokratika u vuċijiet indipendenti oħra qed issostnu li Tony Bezzina, l-awtur tar-rapport ambjentali tal-Partit Nazzjonalista, għandu jirriżenja issa li nqabad li rid jibni villa fuq DZ. Fl-istess ħin il-kap tiegħu ma jridx jikkummenta dwar dan kollu. Dan wara li tlieta qal li Bezzina m'għamel xejn irregolari. Ftaqali, mhux tant il-bot minn fejn Bezzina rid jagħmel sfreġju f'art protetta, staqsejna lil Simon Busuttil x'se jagħmel. Ikkritika lil Joseph Muscat meta fakkarnieh li staqsejna dwar se jagħmel hu ma kienx interessat iwieġeb. Kieku kelli jiena nieħu l-eżempju minn Joseph Muscat ma kontx. Se tagħmel inti imma. Is-sinjura ma trix tweġiba. X'għatiħor? Busuttil jinsab taħt pressjoni għaliex id-dokument tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent għala daqqa kbira. Hemm kwistjoni ta' kredibilità bl-Alternattiva Demokratika tajt li dan huwa żball politiku li naqas milli jindirizza Busuttil meta qal li fil-fema tiegħu Bezzina m'għamel xejn ħażin. Fatt li wassal lill-Alternattiva Demokratika biex tistaqsi dwar kemm għandhom valur id-dikjerazzjonijiet politiċi tal-Partit Nazzjonalista jekk min jiktibhom ma jaħsibx darbtejn biex jinjorhom qabel ma biss tkun nixfet linka. Mistoqsi dwar dan, Busuttil lebbet lem. Mhux seġġiel li Tony Bezzina jerfa' responsabilità ġifieri Dr. Busuttil. Grazzi ħafna l-kulħadd.